jina nilqakom fiċ-ċentru tagħna għal din is-serata. L-okkażjoni hija proprju l-kanonizzazzjoni li saret ftit jimilu ta' żewġ papit kbar, Ġwanni 23 u Ġwanni Pawlu t-tieni. Ekku proprju ħana xtaqna li nfakru l-memorja u naraw x'inhi l-identità tagħna fid-dawl proprju tal-Papa kbir minnhom li huwa Ġwanni Pawlu t-tieni fil-ktieb li aħna kona ħriġna proprju għall-beatifikazzjoni ta' dan il-Papa. Dan il-ktieb Memorja Identità huwa ktieb li jitratta proprju intervista ta' taħdita li għamel il-Papa u fih naturalment saħna raw daqsxejn fil-panel li fid-diskussjoni li ħan uħolqu huwa jagħti daqsxejn idea ta' kif l-aħħar mill-aħħar hu ħaddan il-valur nisrani u għexu anka fil-istorja mqalba li dan il-Papa għadda u pajizu. Jina nilqakom hawnhekk, nirringrazzja l-panel distint li għandna li aċċettaw l-invit tagħna għal din it-taħdita. Wieħed mill-karatteristiċi prinċipali tal-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni kien li kien ħobb jisma' u kien ħobb jiddjaloga. U naħseb dan huwa lan ewlieni ta' din it-taħdita bejnietna u naħseb dan jagħmlilna poplu iktar matur li lest li jiddiskuti u lest li jisma' anke l-ħadd ieħor. Nirringrazzja l-Andrea u l-Sara talli ħalli mexxu din il-diskussjoni llum u issa nħalli f'idejhom biex nibdew it-taħdita tagħna. Grazzi ħafna li lqajtu l-istedina tagħna għal din it-taħdita llejla. Nibda bl-ewwel mistoqsija, x'inhi l-iktar ħaġa li laqtitkom minn dal-ktieb Memorja u Identità? Nistgħu nibdew forsi minn Dr. Buttigieġ u ngħaddu għal Onorevoli Vella, Fenek Adami u Monsinjur Guder li qalli biex ngħid Luddun Anton. L-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzjakom ta' din l-istedina mhux tas-soltu għalija. U ħassejtni daqsxejn perplessa meta waslet li din l-istedina għaliex li jiena nagħti opinjoni fuq bniedem illi llum huwa qaddis inħossi li hija xi ħaġa illi jiena żgħira wisq biex nagħmel, mhux żgħira fl-età, imma qed nitkellmu fuq kobor u erf infinit. Jiena meta bdejt naqra dan il-ktieb mort lura fi żmien. U għajt fuq livell personali għax ma stajtx ma nagħmel xekk. Jiena meta kont studenta l-iskola ta' Dorotej, kont intażilt kif jgħidu picked out of the hat biex nirrappreżenta lill-istudenti kollha tal-iskola tal-iskejjel kollha ta' Dorotej biex meta l-fondatriċi tagħna saret qaddisa nirrappreżentuhom fil-Vatikan. U kelli x-xorti kbira li l-Papa ta' dak iż-żmien kien ħadd ħlief Ġwanni Pawlu t-tieni. Kien żmien turbolenti ħafna, dak li għandhom x'jaqsmu l-iskejjel tal-Knisja mal-Istat, u allura ta' studenta żgħira li kont ma kontx għad nifhimt x'kienet tfisser għall-Papa meta qatt għandi ritratt ħafna nies jaħsbu li ħajtini daqqa fuq wiċċi mentri qed jgħidli Malta Malta. U baqgħet dejjem ġo fija din dan il-ħsieb ta' dik l-esperjenza meta ltqajt miegħu fl-aqwa tiegħu, għax kien 1984 dak iż-żmien. U meta tibda taqra dan il-ktieb, xi ħaġa li qatt fil-fatt iktar kmieni lill-Father Paul hija hemm sempliċità fil-mod ta' kif inhu miktub. Is-sempliċità hija fil-kelma. U naħseb li kultant għax tibda tifhem x'qiegħed jgħid, tibda taħseb illi l-ħsieb huwa wieħed ħafif. Mbagħad tibda tirrealizza il-kobor it-toqol tal-ħsiebijiet. Fittixtu kol ftit fuq x'jgħidu nies differenti fuq dan il-ktieb. U ssib l-estremitajiet enormi. U ħafna drabi naħseb illi jisir ukoll l-iżball illi jittieħed ħsieb wieħed iżolat. U jekk ħassir kritika ħassir fuq dak il-ħsieb wieħed. Mentri
Dawn huma ġabra taħsibijiet, u allura li inti tiżolhom, li inti twarrab wieħed mill-ieħor, fundamentalment hemm din il-logħba kontinwa tal-ħsibijiet illi hija sfida meta inti taqra kapitlu wieħed wara l-ieħor. Ħankun onesta, ma rnexxilix naqraħ kollu mill-ġurnata li ġietni l-istedina biex inkun hawnhekk. Però sezzjoni fuq il-libertà naħseb illi l-iktar ħaġa li jiena laqtitni għaliex naħseb illi fix-xogħol li nagħmel jiena hija xi ħaġa fundamentali. U allura dik kienet naħseb is-sezzjoni. Kieku kelli ngħid mela b'mod sempliċi x'laqatni l-aktar hija il-lingwaġġ li tifhmu, li jifhmu kulħadd, li jista' jagħtik l-illużjoni li l-ħsibijiet mhumiex profondi daqskemm fil-fatt huma. L-ħsibijiet huma straordinarji. Iktar ma taqrom u fil-fatt inħossni mhux ktieb li taqrah f'radda ta' salib. Trid taqra, torqod u l-għada terġa' tiftaħ il-ktieb u terġa' tgħid minuta. Jiġifieri jiena fimt sew x'qiegħed jgħid. Għax hija sfida kontinwa, kull sentenza, kull kelma hija sfida. Jiena senħares lejn il-ktieb iktar b'mod oġġettiv. U filwaqt li naqbel ma' ħafna mill-li għadel Claudette, jiena laqatni l-għanet il-profondità filosofika tiegħu. Bdejna nitkellmu pereżempju il-kunċett tal-ħażen. Tkellem ċar kun rajt u tipprova tifhem ma il-mod kif hemmhekk qiegħed jitratta l-ħażen u jidħol fil-dibattitu filosofiku fi jasal għalih. Eżempju hawnhekk għandu sejng laqtitni immens fl-aħħar kapitlu fejn għalhekk fejn jikber il-ħażen tikber ukoll it-tama għat-tajjeb. Palma qed tgħid sentenza mek tibda tirrifletti fuqha fiha ħafna x'tomod. Dik għal-ewwel waħda jiġifieri profondità filosofika fl-ewwel taqsima. Però mbagħad rajt ukoll sens kbir u wiesa ta' background storiku. ċertu chapters meta tibda jispjega l-istorja tal-iżvilupp tal-ħsieb fl-Ewropa, l-istorja propja tal-Ewropa, miġbur f'mod konċis ħafna affarijiet li taqra volumi sħaħ biex tipprova tasal għalihom u tiftakarhom u tifhimhom. Pereżempju meta jitkellem fuq it-tagħlim tal-istorja riċenti, kapitlu minnhom kuċċett tal-patrija u l-istorja. Però mbagħad hemm ukoll sens ta' patriotiżmu qawwi. Fl-ebda ħin ma jħallik tinsa li huwa pollak u li għadda minn dak li għadda. Ġifieri hemm l-element uman li tiġorru miegħu wkoll fil-papat imma fl-istess ħin qiegħed iwassal sens ta' valur nobbli ħafna l-patriotiżmu tielet taqsima pereżempju. U anke kif ħares lejn in-nażiżmu u l-komuniżmu. Sabiħ tiegħu illi meta tiddiskuti l-kunċett ta' ħażen bla ma jrid qiegħed jirrifletti fuq dak li għadda minnu. Għandek in-nażiżmu, għandek il-komuniżmu. U fil-waqt li qed jattakkom jaġi jorbot għandek il-quotation hemmhekk li minn hemmhekk ħarġet tittama għal żminijiet aħjar. Jiġifieri min kien qiegħed jirrebatti kien qiegħed hemmhekk qaddi minn għall-esperjenzi. Li ma tantx konvint jien hija li throughout għandu vista negattiva ħafna tal-enlightenment, tal-illuminiżmu. It hija wis aspett negattiv. Jiena l-enlightenment m'iniex istoriku ma dilettant, jiġifieri rajt kotba fuq u hemm min-negattiv u min-pożittiv. U ma ħarġ biss minn kif jikkwota anki dottor Feneca Adami Descartes cogito ergo sum, kellek il-filosofi u kellek ukoll il-matematiċi. Li jiena l-illuminiżmu ma narax b'mod negattiv kif qed jaraħ il-Papa ngħidu b'rispett kbir, ovvjament opinjoni, għaliex ħarġu valuri li llum issawru f'dawk li llum narahom bħala rispett lin natura umana li l-bniedem id-drittijiet tal-bniedem. Kellek barra Descartes kellek nies bħal Rousseau, kellek nies li ġie aktar tard, però mbagħad kellek anki nies bħal Newton. Illi kienu n-nies illi bil-matematika għamlu l-proċess tal-għażla bejn dak li huwa divin u dak li huwa fiżiku. Meta daħal il-fiżiku beda jitnaqqas mill-importanza li d-divin li kien kollox attribwita għad-divin, jekk inti ħa taqal werqa għax waqqaħ għall-bambin.
Ma fil-fatt il-liġijiet tal-fiżika bdew juru li hemm distinzjoni li eventwalment imbagħad waslet għal dak li aħna ddistillajna bħala d-drittijiet tal-bniedem u rispett lejn il-bniedem. Veru, jitkellem fuq il-liberalizmu li ħareġ mill-Illuminiżmu, il-liberalizmu estrem ovvjament bħalkoll estremità oħra huwa ħażin. Però ħassejt li throughout qed ikun negattiv ħafna u kull darba jissu jorbot l-Illuminiżmu bħala il-kawża tal-ħażin kollu li ġie fid-dinja minn dak iż-żmien l-aw. Naħseb hemmhekk jista' jkun li forsi hemm raġunijiet oħra, ovvjament mhux se tifhem il-moħħ tal-Papa. U jien m'għandx il-moħħ tal-Papa, il-moħħ ta' Giovanni Pawlu bħala saċerdot, bħala isqof fejn anki jgħid l-esperjenzi li kellu, meta anki sifer eventwalment bħala Papa, anki meta ntaqa' ma' papiet oħra fil-konklavi li kien ikollhom fil-laqgħa tal-isfijiet li qed jipprova jifhem id-dinja kollha. Però mbagħad ħaġa li ħadd kost ħafna naqra kienet meta f'partiklu minnhom jitkellem fuq ir-ritorn tal-Polonja. U din ħadd kost naqra għaliex kelli esperjenza personali meta konna qegħdin lura l-Ewropa. Meta konna qegħdin flaqa fil-Reichstag, kien fetaħ il-Parlament il-ġdid, u Joschka Fischer, li kien Foreign Minister Ġermaniż, kien hemm fost id-delegazzjoni kien hemm Tadeusz Mazowiecki, li kien l-ewwel Prim Ministru demokratikament fil-Polonja. U dan għallu intkom meta ħadd ħallu nidħlu fil-Unjoni Ewropea. Dan Fischer, dottor Fina Kadami jafu se, għallu maħni se naġlu biex ma tiġux inkom tħarbtu l-kol ma' minna, għallu biex tiġi lura lill-Ewropa u dan Mazowiecki qam isu bil-molla u għamel taħdita l-istess palm ħadd gostax l-istess sentimenti tal-Papa. Għallu intu ma tgħidu qatt l-Ewropa ġiet lura l-Polonja l-Ewropa, għallu inti tirrealizza li aħna ġibnilkom lura l-Ewropa lilkom. Għallu biex xogħol tal-Solidarność, għallu biex aħna waqqajna l-ħajt, għallu biex inti qiegħed fil-belt ta' Berlin maquda ġo Ġermanja maquda, għallu mal aħna ġiel lura, għallu aħna ġibnilkom lura l-Polonja hemm dik il-Pride li qiegħed riflessi hemmhekk fil-qed jikteb il-Papa rigward il-patriotiżmu li għandu anke sens li ma jaċċettax lura lill-Ewropa ma jaċċettajiex u jgħid hemmhekk x'għamlet il-Polonja biex salvatu kienet sur tal-Ewropa. Għani għafawax. Jina l-isem ta' ktib stess, memoria u identità, fakkarni fil-istorja tagħna u kif aħna nazzjon privileġjat. Jekk naraw aħna l-iskrittura, naraw l-Atti tal-Apostli, u portet nos divenire l-insulam, jinħtieġ li niġu f'din il-gżira, li mmorru Malta, li naħbtu ma' Malta. Li dejjem tagħtini dan is-sens ta' imma kif, imma għaliex. U tfakkrek x'inhi l-istorja. Jiena jiġini frasi ktieb li fih l-awtur jiddeskrivi kif tifhem, kif tinterpreta l-istorja u jgħid isek għandek tapit. B'disinn sabiħ ħafna. Meta taraħ mill-wiċċ tajt kemmu sabiħ. Però jekk taraħ bil-maqlub, tifhem li hemm disinn, tara l-ħjut, imma ma tifhimx eżattament x'inhu dak id-disinn. U l-istorja ta' kull pajjiż hija din li intu għaddej minna, inti li qed tgħixha, tara xi ftit disinn, ma tifhimx però id-disinn kollu x'inhu. Id-disinn kollu taraħ jingħid tifhmu eżattament meta xi darba nittamaw lilkoll immorru ngawdu. Imma tifhem xi ħaġa kif inta għaddej mill-istorja, kif inti stess involut fl-istorja, ma tifhimx però l-kwadru kollu kif se jkun l-istampa ċara finalment. Naħseb il-ktieb huwa profond naturalment, nafu minn kien il-Papa Giovanni Pawlu t-tieni u qed jgħid memorja u l-identità. Il-memorja li ġejja mill-identità, gburiju mill-identità, mill-istorja ta' pajjiżu. U jiena meta qrajtu l-ħin kollu jiġik frasek li aħna pajjiż żgħir ukoll, pajjiż li involuti fl-istorja, ġejn involuti fl-istorja, jinnajt mhux mertu tagħna,
U dik l-istorja li tagħtina l-identità li illum nafu x'inhi, jew nippruvaw nifhmu x'inhi u nippruvaw ngħixu dik l-identità ħafna drabi ma jernixx inniex ikun tortana, ma nkunux biżejjed konxi ta' x'inhu r-rwol tagħna. Però naħseb anke it-titolu tal-ktieb, Memorja u Identità, għandu l-inna iġelna nanalizzaw il-ħin kollu x'inhi l-memorja tagħna, x'inhi l-identità tagħna. L-iktar li laqatni huwa l-ewwel net li dan il-ktieb ma tistax tieħdu waħdu. Hija intervista li saret lejn l-aħħar tal-ħajja tiegħu u l-ħin kollu hemm referenzi għall-kidbiet u l-esperjenzi tiegħu ta' qabel, anke kidbiet. U allura l-iktar li laqatni huwa li kapaċi jitkellem fuq affarijiet ħansejħilhom jiena mhux hu negattivi u dejjem ħalli il-bib miftuħ għat-tama. Kif ikkwota dik is-sentenza aktar anke l-Onorevoli Vella. U fih diversi referenzi indiretti, per eżempju, għal ktieb ieħor tiegħu Crossing the Threshold of Hope. Jitkellem fuq affarijiet ta' uġieħ u ta' tbatija, imma dejjem hemm dik it-tama. U l-iktar suġġett li laqatni jiena huwa kif jitratta is-sitwazzjoni ta' numru ta' ġrajiet ta' ħażen. Però mhux biss jirrakkontom, imma s-suġġett prinċipali li jdur miegħu huwa x'inhu l-limitu tal-ħażen. Ħafna drabi meta nkunu qegħdin ngħixu f'sitwazzjonijiet ħażina, kemm il-darba ngħidu aħna wkoll li qisu l-ħażin jirbaħ fil-ħajja. Qisu min ma jagħtix każ jew min iwarrab l-Alla dejjem jittrajonfa. U jittrajonfa anke għal żmien twil. Il-Papa f'din l-intervisti u anke f'bosta oħrajn jgħid li imma l-ħażen għandu l-limitu. U li huwa interessanti u sabiħ li poġġi huwa meta jgħid u l-limitu tal-ħażen hija il-ħnina divina. U l-ħnina divina jagħmilhom it-tnejn capital letter. Jiġifieri jiena naħseb, issa jiena naħseb li kien qed jirreferi mhux għall-ħnina tal-lan ġenerali, imma kien qed jirreferi għall-ħnina tal-la mamula persuna, mamula bniedem fl-inkarnazzjoni ta' Ġesu Kristu. Jiġifieri il-limitu tal-ħażen huwa Ġesu Kristu u din hija iċ-ċentru tas-suġġett tal-ewwel enċiklika li kien ħareġ meta sar Papa ir-redenzjoni tal-bniedem, il-fidwa tal-bniedem li il-persuna ta' Ġesu Kristu il-fidwa tiegħu hija biex twaqqaf il-firxa tal-ħażen, mhux il-firxa li jkompli jisir jew jkompli jitferrex, imma il-firxa fis-sens li dan mhux rebbieħ għal dejjem u mhux rebbieħ il-ħin kollu, imma għandu limitu. Interessanti wkoll kif jirreferi għall-oriġini tal-ħażen. U għall-oriġini tal-ħażen imur fil-bidu tal-istorja tas-salvazzjoni li nsibu fl-iskrittura fil-ktieb tal-Ġenesi, fejn l-ewwel ġenituri, skont ir-rakkont tal-ktieb tal-Ġenesi, kellhom it-tentazzjoni li ridu jsiru bħal Alla jarfu t-tajjeb mill-ħażin. Ma ridux li jibqa' jkollhom referenza għal Alla biex jarfu t-tajjeb u l-ħażin, imma ridu jkunu huma l-għajn tat-tajjeb u l-ħażin. U hawnhekk fejn jorbot anke dak li semma Dr. Vella ir-rabta ma' negattiviżmu li fih l-Illuminiżmu, għaliex sa żmien Descartes fejn kienet influenti ħafna
il-filosofija kif ippreżentata minn San Tumas, li kien priorità kien sum l-esse il-bniedem, mhux x'jagħmel li jaħseb. Descartes qaliba u l-importanti ġi li jaħseb. U allura meta taħseb mingħajr referenza għal persuna, tista' tibqa' taħseb u ddur fik innifsek u tista' tasal għal kwalunkwe konklużjoni, speċjalment jekk tkun qiegħed taħseb u tasal għal konklużjonijiet apparti minn Alla. Naħseb nista' hemm affarijiet oħra konnessi ma' din il-ħaġa, però naqfgħu bħala l-ewwel. Grazzi. Issa nistgħu ngħaddu għal silta qasira mill-ktieb Memorja u Identità. Dak li seħ fil-Polonja wara li s-segwaċi ta' Marx ħadu s-seta' f'idejhom kellu bejn wieħed u ieħor l-istess effett li kellhom l-iżviluppi filosofiċi li seħħew fl-Ewropa tal-punent wara l-Illuminiżmu. In-nies jitkellmu mill-waqgħa tar-realiżmu Tormista u dan hu mifhum li jinkludi fih l-abbandun tal-Kristjaneżmu bħala lajn għall-filosofija. Speċifikament l-istess possibilità li wieħed jasal għal Alla tqiegħed bħala mistoqsija. Alla kien ridott għall-element fih dan l-arfin uman, mesa tax jitqis aktar bħala tifsira aħħarija tas-sum uman. B'dan il-mod il-fundamenti tal-filosofija tal-ħażen waqgħu wkoll. Il-ħażen f'sens realista jista' jeżisti biss f'relazzjoni mat-tajjeb u b'mod partikolari f'relazzjoni ma' Alla, it-tjiba suprema. Dan hu l-ħażen li l-Ġenesi jitkellem dwaru. Minn din il-perspettiva għandna nifhmu d-dnub oriġinali u kull dnub personali. Il-ħażen kien mifdi minn Kristu fuq is-salib. Id-drama kollha tal-ġrajja tas-salvazzjoni qabet fejn mezz l-Illuminiżmu. Il-bniedem baqa' waħdu, waħdu bħala ħalliq tal-istorja tiegħu u taċ-ċiviltà tiegħu. Waħdu bħal dak li jiddeċidi dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. Jekk il-bniedem jista' jiddeċidi waħdu mingħajr Alla x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, mela jista' wkoll jiddetermina li grupp ta' nies jistgħu jinġibu fix-xejn. Deċiżjonijiet bħal dawn jittieħdu wkoll mill-Partit Komunista fl-Unjoni Sovjetika u f'pajjiżi oħra suġġetti għall-ideoloġija Marxista. Dawk li tqisu inkonvenjenti għar-reġim kienu perseguitati. Normalment dan kien ifisser eliminazzjoni fiżika imma kultant morali. Il-persuna ma titħallix teżerċita jeddijieta. Il-Papa hawnhekk qed jitkellem fuq il-waqgħa tal-filosofija tal-ħażen, jiġifieri l-arfin ta' dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. Dan iwassal għar-relativiżmu fejn qisu m'hemmx verità u kollox qed jiddependi fuq l-opinjoni. Il-Papa jsemmi infatti wkoll li jista' jkun hemm ċirkostanzi konkreti fejn il-ħażin jiġi muri bħala xi ħaġa utli, bħalli kieku biex joħloq opportunitajiet għall-ġid. Dun Anton, kif taħseb li dan qed jolqot il-soċjetà Maltija u taħseb li din il-mentalità qed tolqot l-istess Knisja? Hemm min qed jgħid li l-Knisja mhux qed titkellem biżejjed fuq dak li hu ħażin. X'inhi l-opinjoni tiegħek? Naturalment, jekk nitkellmu fuq ir-relativiżmu huwa preżenti fis-soċjetà in ġenerali anke fis-soċjetà tagħna Maltija. U l-Papa Giovanni Paolo t-tieni li anke kif naraw minn dan il-ktieb jitkellem fuqu però ma jitkellimx fuqu waħdu. Jiġifieri jitkellem ukoll fuq żewġ kwalitajiet oħra, in-niħilizmu li kollox jiġi xejn quddiem il-ħsieb mingħajr Alla. U allura jgħid l-effett tan-Nażiżmu li beda bħala moviment demokratiku imma mbagħad b'mod
anke demokratiku jekk trid, għax mingħajr Alla iddeċida li jista' jwarrab ġens sħiħ, jeqret ġens sħiħ. U il-paragun li jġib huwa anke fi żminijiet tal-lum, parlament elett demokratiku jista' jeqret eluf b'mod legali jista' jeqret eluf ta' persuni qabel jitwildu. Jiġifieri ir-relativiżmu huwa il-firda bejn il-ħsieb u l-azzjoni tal-bniedem mill-għajn li tagħti il-vibra ta' x'inhu tajjeb u ħażin. In-nihilizmu u il-pragmatiżmu. Pragmatizmu ħafna minna jaħsbuh li tkun prattiku. Però kif jispjegaħ il-Papa, l-pragmatizmu huwa li jiena ma nippermetti xejn li m'għandix kontroll fuqu, li m'għandix kontroll dirett fuqu. Allura dak li m'għandix kontroll fuqu nipprova neqerdu. U l-Papa jitkellem fuq l-Eklissi ta' Alla fil-ħajja tagħna. Jiġifieri kważi ħadd madu jgħid li Alla ma jeżistix. Alla jeżisti imma lili ma jinfluwenzanix, jew li jiena ma nħallix lil Alla jinfluwenzani. U allura kif semmit anke fis-silta it-tajjeb u l-ħażin ma jiġix minn Alla, imma t-tajjeb u l-ħażin jiġi milli naħseb jien. U dana narawa vodri fuq diskussjonijiet, fuq diskorsi li nisimgħu, fuq programmi, anke fuq il-medja tagħna, li kull ma jistaqsuk huwa x'taħseb, x'inhi l-idea tiegħek. Qisha l-idea tiegħi jew l-idea ta' xi ħadd ieħor għandha tmexxi d-deċiżjonijiet tal-pajjiż. Nistgħu ngħidu mhux dik id-demokrazija, iva d-demokrazija tot li rjus. Ġili jinqasmu li rjus ukoll, imma normalment tot li rjus id-demokrazija, però it-tajjeb u l-ħażin ma jkunx determinat b'dan il-mod demokratiku. U allura naħseb li jekk aħna inħarsu biss lejn l-aspett ta' demokrazija mingħajr l-aspett ta' x'inhu il fuq mill-bniedem, inkunu qed nagħmlu l-istess periklu, inkunu qed nidħlu fl-istess periklu. Issa xuħut jaħsbu l-Knisja mhux titkellem biżejjed. Jiena niskanta ħafna drabi. Għaliex il-Knisja jiena dejjem nikkonsidra bħala soft target, kulħadd jista' jattakka, kulħadd jista' jgħid ħafna affarijiet. Jiena naħseb u jien l-ewwel wieħed li għandi dmir li kull ma jingħad nixtarru neżaminah. Jiena ma warrab xejn għax qalu dak jew qalitu dik, imma nara għall-inqas l-opinjoni tiegħi kemm għandu verità, mhux bil-force zero u mhux bil-force 100. Però diversi milli fi żmien jikkritikaw il-Knisja għax mhux titkellem biżejjed, ftit żmien qabel ikunu kritikaw il-Knisja għaliex tkellmek u btkellmek b'ċertu mod. Ir-reazzjoni tiegħi Alla ħares, u nerġa' nirrepeti Alla ħares, il-Knisja ma tibqax taqdi l-missjoni li għaliha waqqafha Ġesu Kristu, dik li xxandar il-verità u dik li xxandar il-verità fir-relazzjoni ma' Alla l-inbierek. Mhux il-verità kif jifhimha xi ħadd jew kif jifhimha xi wħud, għax hemmhekk niġu għall-filosofija jew għall-ideoloġija. U l-Knisja li xxandar huwa l-messaġġ konkret ta' Ġesu Kristu fil-Vanġel. Nistgħu ngħaddu issa għal silta oħra mill-ktieb Memorja u Identità. Minn paġna 28, jekk tridu tiffollowja. F'dan il-punt ma nistgħux nibqgħu sikta dwar il-kwestjoni traġika li llum qed tafas fuqna iżjed minn qatt qabel. Hemm il-qerda legali ta' bnedmin oħrajn dawk li tnisslu imm'għadhom ma twildux. F'dan il-każ, il-qerda qed issir fuq għajta ta' parlamenti eletti b'mod demokratiku bis-sejħa tal-progress ċivili għas-soċjetà u għall-umanità.
wix nieqes lanqas il-ksur gravi tal-liġijiet oħra ta' Alla. Qed naħseb bħalissa dwar il-pressjoni li l-Parlament Ewropej għamel biex jingħataw għarfien iż-żwiġijiet bejn l-omosessuali bħala tip alternattiv ta' familja biljett li adottaw it-tfal. Huwa leġittimu ħafna anzi meħtieġ li nistaqsu jekk dan wix ix-xogħol ta' ideoloġija oħra ta' ħażen, aktar sottili u moħbija imma daqstant ieħor lesta biex tisfrutta l-jeddijiet tal-bnedmin kontra l-istess bniedem u l-istess familja. Għaliex qed jiġri dan kollu? X'inhu l-erq ta' dawn l-ideoloġisti post-illuministiċi? It-tweġiba hija sempliċi. Dan qed jiġri għaliex uħud qed jiġħdu lil Alla. Alla bħala ħalliq u għalhekk anki l-istess għajn li tiddetermina x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Dan qed jiġri għaliex hawn min qed jiġħad dak li fl-aħħar mill-aħħar jagħmilna bnedmin ħlejja umani. Nistgħu nistudjaw esperjenzi ta' moralità, reliġjon u dak li sempliċiment uman u nisiltu minnhom lana kbar tal-erf tagħna. Imma ma rridux ninsew li dawn l-analiżi jippressupponu realtà tal-assolut u anke realtà ta' dak li hu uman, jiġifieri li tkun ħliqa maħluqa. Jekk ma nitilqux minn dawn il-pressupposti realistiċi, insibu ruħna nommu fil-vojt. Sa naddu għal-mistoqsija għal-żewġ membri parlamentari u għal-Dr. Fenek Adami. Kif tikkummentaw fuq dak li għandna kemm qrajna fid-dawl li ġara ftit ilu fil-każ tal-liġi tal-Unjoni Ċivili u anki l-frekwenza li bieħed jissemma l-abort fil-medja? Forsi nistgħu nibdew mill-Onorevoli Vella. Jien nitlaq mill-fatt illi unrobtu ma l-anke ma l-konċetti li bdew mill-enlightenment fis-sens illi spiċċajna biex kull bniedem wasal biex jiġi apprezzat għal dak li hu. Id-dinjità tal-individwu li qabel ma kienx teżisti kellek l-iskavitu, kellek il-feudaliżmu, kellek ħafna affarijiet illi kieku ma kienx is-seklu 18 bidu tal-aħħar ta' 19. Tara fil-ma kienux jeżistu. Ġifieri wasalna biex bdejna għall-inqas napprezzaw id-dinjità tal-individwu u r-rispett li kull individwu ġej minn livell ġej tas-soċjetà għandu jkollu. Għax rajna li għandu l-potenzjal, għandu l-opportunitajiet li jistgħu li jilu jiżviluppaw. Issa wasalna llum ħaniġu għall-kwestjoni tal-Unjoni Ċivili fejn l-individwi llum il-ġurnata nafu li għandhom ċertu drittijiet u jħoqhom ċertu rispett. Jiena sepp li kulħadd sa finna fina anke l-Knisja aċċettat il-fatt li ċertu nies għandhom ċertu differenzi minn dak li ngħidulu in-normal. Ħalli nuża terminu normal. Jiġri hemm nies li huma gejz, hemm nies li għandhom tendenzi differenti minn dak li huwa meqjus bħala normal. L-argument li jsegwi mill-ewwel imbagħad dan nies jafu jħobbu, jistgħu jiġu maħbubin, ħaqhom ikunu frabta ta' xi ħadd li qed iħobbhom. Jiena nikkwota Papa Franġisku li qal min jien biex nikkundanna, min jien biex nikkritika. Jiena nasal biex nifhem u llum wara snin twal anke bħala tabib li kelli ċans nisma' ħafna affarijiet illi nemmen li teżisti veru mħabba sinċira u rispett sinċir bejn ġiex persuni tal-istess sess. Neċessarjament li jkunu eterosessuali bejn żewġ nisa jew bejn żewġ irġiel. Ma nidħolx iktar il-font minn hekk, jiena qed ngħid li din ir-rabta, din l-emozzjoni obbligata nirrispettawha jew nixħduha u ngħidu ma importantix minnha. Jekk naslu biex nirraġunaw li għandna l-obbligu jekk xejn li nirrispettaw dawn is-sentimenti, il-fatt li inti b'mod ċivili tikkonoxxi
din ir-rabta fejn jidħlu l-wirt, fejn jidħlu drittijiet ta' viżita fl-isptar, fejn jidħlu drittijiet ċivili. Jiena nħoss li din hija xi ħaġa li ma nistgħux inċaħduha lil dal-persuni li huma magħmulin differenti. Rigward l-unjoni ċivili jiena sal semmek. Issa f'dal aspett mbagħad f'daqqa waħda qed norbot ukoll li m'hemm l-ebda rabta assolutament bejn din u kif nitfgħu l-abort fl-istess keffa. L-abort huwa totalment ċara differenti. L-abort huwa l-qtil u l-Papa f'parti mill-ktieb jitkellem ċar u jiena inħossni nimmedisema miegħu 100% għax dejjem emment li int m'għandek l-ebda dritt toqtol dak li huwa mibdi. U nemmen il-konċeppiment huwa l-bidu tal-ħajja. Laqas bħal ċertu filosofi għax jgħidu l-14 il-ġurnata u l-ġurnata u l-ġurnata. Jiena nemmen li huwa mill-bidu. U f'omri kollu fil-professjoni tiegħi, fil-politika u nibqa' sakemm ikolli sej, fl-opinjoni tiegħi l-abort m'għandu jiġi qatt marbut ma' dawn il-żviluppi fiż-żwieġ ċivili u m'għandu qatt jiġi aċċettat b'mod legali. Jiġifieri din assolutament xi ħaġa li nkonvint minnha qed ngħidha b'konvinzjoni personali u ngħidha għax veru nemmenha u mhux biex nkun nidersa bih ma xi ħadd jew ma ħadd. Fil-kuxjenza tiegħi nemmen li dak huwa qtil dak li jekk toqtol persuna ta' 40-30 sena u ikbar minn hekk. Onorevoli Dr. Buttigieġ. Naħseb il-fatt illi jiena preżentajt emenda kostituzzjonali biex ma jkunx hemm diskriminazzjoni kontra persuni minħabba l-orjentament sesswali tagħhom naħseb hija ċara ħafna lura l-pożizzjoni tiegħi x'inhi. Il-polemika kbira li anka kellna ġewwa pajjiżna hija proprju dak li qed jiġbdilna l-attenzjoni hawnhekk f'din il-kitba fuq il-Papa. Għaliex? Għaliex bħal madu kemm qal tajjeb ħafna l-Onorevoli Vella, nagħmlu żball meta nħaltu fl-istess kefa affarijiet differenti. Mela biex inkun ċara, jiena naqbel ma' l-Onorevoli Vella illi assolutament l-abort jiena qasbiss jgħaddili mill-kurutur ta' moħħi li nikkonsidrah. U fil-fema tiegħi kien żball ukoll illi l-kwistjoni tal-adozzjoni iddaħlet fl-Unjoni Ċivili. Kieku dawn saru b'mod separat, kieku naħseb illi s-soċjetà ma kinitx tarhom bl-istess lenti. U dik kienet naħseb l-iktar ħaġa fundamentali anka għalina bħala partit. Kienet wegħda elettorali tagħna li aħna ndaħlu l-Unjoni Ċivili, però fuq l-adozzjoni għandna r-riservi tagħna. Huwa suġġett li ħana ddiskutejnih fit-tul, iddiskutejnih fil-profond, ġibna esperti minn kull qasam biex jgħinuna nifmuha aħjar. Però ejja nifmu wkoll x'qed jgħidilna hawnhekk il-Papa. Meta aħna nitkellmu fuq libertà, għaliex ħafna drabi naħsbu li għax nitkellmu fuq libertajiet ċivili, kważi jiena jinkwetani titlu tax-xogħol li rrid nagħmel jien fuq libertajiet ċivili. Ninsew l-iktar ħaġa importanti, ma kull libertà, ma kull dritt, hemm l-obbligi. U ħafna drabi l-obbligi ninsewhom. Inħarsu lejn dak li qed jgħid il-Papa. Inħarsu lejn l-individwu mela jiena kelli laċċ u qbadt u xrobt l-ilma kollu li hawn fuq dawn l-imwejjed. Mingħajr ma tgħid każ li ħadd ieħor jista' jkollu laċċ. U allura flok samt ma ħadd ieħor u ħsibt ma ħadd ieħor u l-Papa jirreferi għal dan jitkellem fuq il-libertà tas-soċjetà u mhux tal-individwu jirreferi għal vulnerabbli. Aħna ma nistgħux biex nissodisfaw laċċ għal ċertu ħsibijiet tagħna ngħaddu nafġu minn fuq kulħadd u rridu nagħmlu dak li naħsbu aħna mingħajr ma nieqfu naħsbu f'ħadd ieħor. Jista' jkun li fuq livell individwali tkun taħsibha b'mod, però fuq livell soċjali trid taħseb f'ħadd ieħor. U naħseb dak huwa il-messaġġ ukoll li jiena ħadd minn dan il-ktieb. Għaliex jekk ma nifhmux dawn il-livelli differenti tal-ħsibijiet verament profondi, anka b'mod skiet u ċar li qed ikollna hawnhekk quddiemna, dawn huma sfidi reali tal-lum. Ma nistgħux le indawru wiċċna lejn membri tas-soċjetà tagħna, ma nużax il-kelma
normali u mux għaliex nibża li inkomplu nżidu ma' t-tekketti. U allura ngħid illi għandna varjetà fil-soċjetà tagħna. Għandna diversità fis-soċjetà tagħna. Nixtieq li naslu f'punt li forsi t-tikketti ma nużawhomx daqshekk. Però biex nispjegaw ruħna sfortunatament ikollok tuża t-tikketti u ikollok tuża daw tip ta' aġġettivi. Jiġifieri jiena naħseb illi dan huwa l-ħsieb tiegħi anke fejn għandu x'jaqsam ma' drittijiet ċivili b'mod partikolari ta' minoranzi fis-soċjetà tagħna. Dr. Fineka Dami. Jiena nibża wis illi f'pajjiżna nistgħu faċilment nibdew dik l-Ingliżi sejħu la slippery slope. Tibda tgħid iva r-realtà hija realtà u tajjeb li nirrikonoxxuha. Naturalment nirrikonoxxuha bħala fatt xi ħaġa li reali ma nistgħux ma nagħmlux hekk. Però altru tirrikonoxxiha fis-sens li tajt illi teżisti. U altru tajt illi la teżisti allura nifformalizza, allura nagħtiha xi valur, allura nirrikonoxxi li fis-soċjetà huwa tajjeb li anki din it-tip ta' relazzjoni ikollha mhux biss rikonoxximent imma anki funzjoni. Jiena naħseb dan ikun żball mhux żgħir. Noqogħdu attenti jiġifieri ma rridux mhix qed ngħid jien li għandna nkunu mod repressiv illi noħonqu l-libertà effettivament. Imma laqqas irridu dak li aħna nifmu mhux biss li mhux normali, imma li mhux sewwa nagħtuh titolu qisu sewwa. Jiġifieri naħseb it-taħwit li għaw mhux biss pajjiżna fid-dinja tal-lum li effettivament huwa dejjem l-luminiżmu, r-razzjonaliżmu, kulħadd kapaċi jiddeċidi x'inhu tajjeb x'inhu ħażin, wara ma jimpurtanix iktar minn dak li dar ikin sagrosant. Jiena naħseb li l-perikolu anki f'pajjiżna huwa reali ħafna u jekk nibdew niżlin din iż-żursija malajr li nitkaxkru. U allura naħseb irridu nkunu attenti ħafna u dak kollu li nagħmlu partikolarment fl-aqwa istituzzjoni ta' pajjiżna fil-Parlament li mhux f'isem id-demokrazija nibdew din iż-żurżija li faċilment tiżvijana mit-triq li tixraq id-dinjità ta' kull wieħed minnha. Si issa ngħaddu għal silta tal-propju li titratta iva, jekk trid tagħdi komment. Li għax naħseb li kif ngħidu s-soltu bir-rispett kollu ma naqbilx ma' diversi punti li semmew. Ħadd ma jiċħad li tnejn min-nies jistgħu jinħabbu. U jistgħu jinħabbu ħafna. U jistgħu jiddedikaw lilhom infushom għal xulxin. Però meta nitkellmu fuq imħabba konjugali, qed nitkellmu fuq ħafna iżjed minn hekk, milli tnejn min-nies jinħabbu. U jistgħu jgħixu flimkien u jistgħu jagħtu ħajjithom għal xulxin. Qegħdin ngħidu pereżempju dak li tgħid il-liġi attwali li għadha kif għaddiet li dawn din l-imħabba tagħhom obbligati jikkunsmawha b'att fiżiku sesswali. Għax hemm il-konsumazzjoni, jekk ma tikkunsmahx. Din għalat ċivili, din l-unjoni ċivili, tiġi dikjara ta' nulla. Jekk tiddikjara, tikkun smaħ fi żmien tlettxur. Jekk ma tikkun smaħx fi żmien tlettxur, peress li huwa meħud eżatt mill-liġi ta' żwiġijiet, jekk ma jkunx ikkun smaħt fi żmien tlettxur, tista' timpuna żwieġ. Mhux iż-żwieġ, sorry, tista' timpuna dali l-unjoni ċivili bħala liġi dikjarat nul. Jiġifieri mhux l-imħabba qed nitkellmu aħna, kwalità ta' mħabba. U hawnhekk fejn irridu naraw id-drittijiet tas-soċjetà mhux tal-individwi biss, is-soċjetà x'tip
ta' familja u żwieġ irid ikollha għalġiet tagħha u din ma toħroġ mir-reliġjon. Jekk il-familja hija l-għaqda ta' żewġ persuni, raġel u mara, li jħobbu u jgħinu lil xulxin, għal tnissil u trobbija tal-ulied, hemm xi jiffittja f'dina id-deskrizzjoni u hemm x'ma jiffittjax. Li ma jiffittjax mhuwiex dritt imnaqqas, aħna għandna l-periklu bħal ħafna soċjetajiet oħra li dak li hu xewqa qed insejħulu dritt. Ix-xewqat jistgħu jkunu ħafna, id-drittijiet iridu joħorġu min-natura tal-bniedem u din mhux reliġjon. Jiena ili nitlob nies kwalifikati ħafna bravissimi fil-liġi u fil-filosofija ta' dritt ejdunna xi jikkostitwixxi dritt legali. Għax meta nitkellmu fuq dritt ċivili ma tnejdu xejn, għax dritt ċivili huwa xi ħaġa li ngħaddu liġi fuqha u jsir dritt ċivili. Imma x'inhu huwa dak li jifforma dritt? Issa anke l-Knisja, anke ma' dawn il-persuni omosessuali tirrikonoxxi il-bżonnijiet tagħhom u tirrikonoxxi jekk naqraw x'jgħid x'jgħid il-Katekiżmu tal-Knisja li ħareġ 20 sen ilu, jgħid ħafna anke kontra d-diskriminazzjoni. Jekk naraw anke x'qal l-Arċisqof tagħna 7 snin ilu fl-ewwel intervista li kienu għamel f'waħda mill-gazzetti u saqsewh anke fuq tal-koabitazzjoni, iva l-Istat għandu jidħol biex jilleġiżla ħalli jiddefendi il dawk li huma dajfin biex ma jkunux abbużati. Ġifier ma tistax tagħmel 20 sena ma' raġel jew ma' mara u m'għandek imbagħad jitfek il-barra jew titfek il-barra m'għandek dritt għal xejn biex jiġu difiżi imħarsin dawn id-drittijiet u dawn il-bżonnijiet ta' dak li jkun ħajjispiċċa dajjef għandu jkun hemm leġiżlazzjoni. U din anke l-Papa tkellem fuq ftit ilu, il-Papa meta jitkellem min jien biex niġġudika ma kienx qed jgħidilna li m'għandniex niġġudikaw. Il-Papa il-kuntest kien fuq l-ajruplan kien għadu kif ħatar Monsignor Ricca kien għadu kif ħatru bħala uffiċjal għoli fil-Vatikan. Imbagħad ir-riżulta li meta kien f'xi ambaxxati kellu diversi esperjenzi omosessuali. U l-mistoqsija tal-ġurnalisti kienet indirizzata biex jgħidulu il-daħat keċċieħ. U l-Papa jagħmel żewġ kundizzjonijiet u jgħid min qed jipprova jimxi kif irid Alla u min ikkonverta, min jien biex niġġudikah. Jiġifieri Alla ħares il-Papa jabdika li qed iġudizzju fuq kollox in ġenerali jew aħna għax jekk tabdika li tagħti ġudizzju tfisser it-tajjeb u l-ħażin jiġu xorta għax ma tiġġudikax. Aħna l-ħin kollu rridu niġġudikaw biex naddu jew ma naddux. Imma vordiri importanti ħafna li għaliex ħadd ma jrid jagħti definizzjoni jew deskrizzjoni tal-familja illum. Għaliex irridu niffittjaw il-kulħadd. 20 sen ilu qas kienet problema, kulħadd kien jifhem x'qed ngħidu bħala familja, imma rridu niffittjaw il-kulħadd. Le, ħafna mill-affarijiet, jiġifieri minimu l-isptar, min jidħol l-isptar, setu saru, setu jistgħu jsiru b'mod amministrattiv. Mingħajr il-ħtieġa, thank you, għandek raġun. Mingħajr il-ħtieġa li ssir liġi li tekwipara dawn ir-relazzjonijiet maż-żwieġ. Issa ngħaddu għall-aħħar silta lejla li se titratta r-relazzjoni bejn Knisja u Stat. Il-Kostituzzjoni Gaudium et Spes, page 125. Il-Kostituzzjoni Gaudium et Spes tgħidlek il-komunità politika u l-Knisja huma awtonomi u indipendenti minn xulxin fl-oqsma partikolari tagħhom. Madana kollu, it-tnejn huma dedikati għal vokazzjoni personali tal-bniedem għalkemm taħt titli differenti. Dan is-servizz idur b'mod aktar effettiv għal ġid ta' kulħadd
skont kemm iż-żewġ istituzzjonijiet jipprattikaw aħjar bejnietom il-kooperazzjoni skont il-qagħda lokali preżenti. B'niket ngħid li wieħed jista' jiddeskrivi l-Ewropa fiż-żernieq ta' millennium ġdid bħala kontinent mifxul. Programmi politiċi immirati għal żvilupp ekonomiku mhumiex biżejjed biex ifejqu l-ġrieħi ta' din in-natura. Al kontrarju jistgħu jagħmlu ħafna għar. Hawnhekk il-Knisja għandha quddiemha ħidma enormi. Jeħtieġ nitolbu lill-mulej b'mod insistenti biex jibgħat ħaddiema l-ħsad tiegħu lesti biex jaħżdu fil-qasam tal-Vanġelu li huwa tant kbir u fih tieġa. Mistoqsija ndirizzata lill-panel kollu. Taħsbu li fi żmienna hawn din tendenza li s-separazzjoni tal-Knisja u Stat tiġi interpretata biex nuża l-klim tal-Papa skont il-mudell komunista fejn qisu d-dinja tappartieni kompletament tal-Istat u l-Knisja l-isfera tagħha hija sempliċement l-erja spirituali, allura m'għandix tindaħal f'xejn li għandu x'jaqsam ma' dak li hu tad-dinja. Nistgħu nibdew minn Dr. Buttigieġ. Grazie ħafna. Mhijiex risposta daqshekk sempliċi fis-sens ta' bħalma kienet jgħid l-ewwel Monsignor Guder. Ħafna drabi trid tgħid jew iva jew le, jew taqbel jew ma taqbilx ma' diversi statements li jitpoġġew quddiemna. U allura naħseb aqas il-Papa hawnhekk mhux qed jgħid neċessarjament iswed jew abjad, imma ejja niflu sew x'qiegħed jiġri. Aħna norbota nerġa' mal-kunċett ta' libertà. Okay? Jiena nemmen illi jekk inti rid ikollok libertà fil-soċjetà illi ma taffettwax ħażin lil setturi tas-soċjetà, mela inti trid tinvolvi lis-soċjetà kollha. U jiena nemmen ukoll li iktar ma tisma' il-ħna differenti, vuċijiet differenti, biħsibijiet differenti, id-deċiżjoni finali ta' dak li tagħmel tkun ħafna iktar rikka u ħafna iktar soda. Għaliex inti ħafna drabi ikollok forsi iċċedi xi ftit mill-ħsieb oriġinali tiegħek, ħadd ieħor iċċedi xi ftit minn tiegħu wkoll u tasal għal dik illi forsi hija il-ħsieb komuni ta' ħafna nies differenti fis-soċjetà. Jiena ma nemminx illi għalkemm dak li jkun qed jagħmel l-istat irid jieħu deċiżjoni fuq l-istat. Ma nemminx li għandek telemina lil-ħadd mis-soċjetà. U soċjetà bħal meta għandna fejn il-Knisja għandha rwol daqshekk importanti, le ma nemminx li għandek telemina dak li huwa tal-istat jibqa' tal-istat. Dak li huwa tal-Knisja jibqa' tal-Knisja. Però ma jfissirx li ma nisimgħux lil xulxin, ma jfissirx li ma niddibattux. Fl-aħħar mill-aħħar, anka hawnhekk qegħdin niddibattu bejnietna b'mod ċivili, forsi aħna dal-aħħar drajna wis illi biex tiddibatti trid tiġġieled u targumenta u tajjar u titajjar. Ma naħsibx li dik hija il-vera triq ta' soċjetà matura, assolutament. Forsi għax jiena ma nħobbx dik it-triq fuq livell personali qed ngħid u nħobb nisma' lil ħadd ieħor u fl-aħħar mill-aħħar nasal għal konklużjonijiet, jista' jkun li jiena nibda bi ħsieb u ħadd ieħor jipperswadini b'mod differenti. Però jekk nagħmel ta' rasi, jekk niddeċidi li dak li qed ngħid jien huwa t-tajjeb, mela lura qed nagħmel propju dak li qed jgħidilna hawnhekk il-Papa li aħna pratikament qed inkunu għal aħna għax qed niddeċidu xinu tajjeb, xinu ħażin għal kulħadd. Jiena ma nemminx fl-assolut, jiġifieri ma nemminx li inti bil-fors illi għandek raġun f'kollox, xi ħadd ieħor bil-fors għandu tort f'kollox, ma nemminx assolutament fiha dik. Jiena nistqarr li dana l-ewwel ktieb li qatt rajt ġifieri fuq l-ħsibijiet tal-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni, għalkemm segwejtu ġi fl-istorja tiegħu u naħseb illi meta kont qed naqrah qed nipprova nifhem where he came from.
Rana ġi minn pajjiż taħt l-ħakba komunista dak iż-żmien kollu, jiena kelli ngħid ix-xorti l-esperjenza ma fis-62 għamilt tliet ġimgħat indur il-Polonja ta' żmien Gomulka. U kont fi Gdansk, minkejja l-komuniżmu dak iż-żmien kollu, il-Katedra tal-Madonna, Katedra San Giuseppe, miftuħin mimlin bin-nies fissa Santa Marija. Tajlix jippritkaw, jew x'kienu permessi jippritkaw, imma żgur li t-tensjoni ta' pajjiż intrinsikament kattoliku taħt reġim komunista kien hemm bil-fors it-tensjoni bejniethom. Jiġifieri jiena nifhem meta il-Papa qed jitkellem hemmhekk fuq l-Istat u l-Knisja. Issa jiena qbel ma klodet f'dak li qalet fis-sens li d-dinja llum m'għadiex magħmula minn nation states maqtuhem bil-fruntieri u allura inti pajjiż kattoliku għax ir-re kattoliku jew pajjiż protestant għax ir-re sar protestant. Illum ġurnata għandek it-taħlit, għandek il-libertà tal-moviment, għandek pajjiżi li u magħmulin minn taħlit enormi ta' twemminijiet minnu mod, minnu agnostiku, minnu ħatiju. Issa, kif tista' intajt mela illi ma jkunx hemm separazzjoni bejn l-Istat u l-Knisja? Ħadd waqt jgħidek, ta' ġifieri nemnu l-koll li jkun hemm separazzjoni dak li huma l-funzjonijiet leġislattivi tal-Istat u anke mbagħad il-funzjonijiet dottrinali u tat-tagħlim tal-Knisja. U jiena meta reċentament aħna ftehmna mal-Vatikan rigward biex biddilna l-liġi li kien hemm dwar l-annullament taż-żwieġ, jiena sempli għamilt statement li ngħidu naġa' ngħidu għax nemmen fih bis-serjetà. Fil-waqt jiena nemmen ħafna fis-separazzjoni tal-Istat mill-Knisja, fis-sens li l-Istat irid jilleġisla għal dawk li forsi laqqas biss jemmnu balla. Forsi laqqas biss u mhux forsi mhumiex tar-reliġjon tagħna bħal minnha f'pajjiżna llum il-ġurnata. Però bħad għamilt kumment li fil-waqt li l-Istat żgur mhux jippermetti, ma żgħux il-termin jippermetti, l-Knisja għandha dritt, ħadd jippermettilha, għandha dritt li tagħmel tagħlim tagħha, għadd ukoll li stat bħal tagħna għandu jagħti ħafna widen għal dak li qed tgħid il-Knisja biex hekk jista' u fejn jista' jinkorporah fil-leġiżlazzjoni tiegħu. Jiġifieri fil-waqt li kif qalek Claudette ikun hemm id-differenza, is-separazzjoni, imma qed ikun hemm ir-rispett reċiproku, qed ikun hemm tkun lest li inti dawk li huwa tal-im tal-Knisja issa għax għandu tadottaħ. Tal-im tal-Knisja m'għandix biss tal-im li hu uniku għaliha. Il-Knisja ħafna drabi għandha t-tagħlim universali, il-valuri, l-ideat li ġew minn il-Griegi u kollox. Ġifieri hemm reliġjonijiet oħra illi għandhom l-istess valuri, però aħna li aħna pajjiż kattoliku għandha l-Kostituzzjoni tajt il-reliġjon prevalenti għal il-reliġjon kattolika, jiena nemmen illi għandna noqogħdu attenti li nżommu s-separazzjoni, però bl-ebda mod ma qed jgħid isma' inti qajt li trid jien mhux se nagħtik ħasek għax nikkmanda jien. Dik żgur m'għandux ikun l-attitudni. L-attitudni hija li l-Knisja bid-dritt li għandha, mhux li nippermettu li dik ma nużajiex il-kelma, bid-dritt li għandha li tkompli tgħallem it-tagħlim tagħha anke rigward ċertu pereżempju semmejna dak insemmejna il-civil marriage. Jiena ma niċħaġġ illi l-Knisja għandha dritt jekk inhi ma taqbilx tkompli tajt lil dawk is-segwaċi tagħha il-min irid isegwi t-tagħlim tal-Knisja li tippritkalu li għalija dak mhuwiex xi ħaġa tajba. Dak bħalma kellna fuq il-każ tad-divorzju. Li kien hemm dak il-konflitt ta' opinjoni li tajt isma' it-tagħlim tal-Knisja jgħidlek le. U jekk inti kattoliku u trid tissegwi tajt iva għandi raġun. Però jekk inti ħadd illeġiżla mbagħad il dak li qiegħed fil-pajjiż li għandu dritt daqs ieħor li hu kattoliku u dak mhux kattoliku, kif se norbtu bil-liġijiet li torbot il-Knisja? Xi dan huma d-diffikultajiet li jsib il-leġislatur meta qegħdin illum nilleġislaw f'pajjiżi li hum bħalta li għandek diverġenzi kbar ta' opinjonijiet, diverġenzi ta' twemminijiet u soċjetà li qiegħda tiżviluppa. L-aħħar punt li nagħmel huwa dan, iktar u iktar mbagħad meta inti qiegħed taħt il-kontroll pjuttost fl-aħħar mill-aħħar ta' rati supranazzjonali illi meta inti għandek individwi li tħoss illi bil-liġijiet tal-lum id-drittijiet tiegħu qegħdin jiġu jew imċaħda jew mirfusa, imur lek fil-qorti Ewropew u jiġi lura fidejh bid-deċiżjoni li inti qed tagħmel diskriminazzjoni kontra tiegħu. U dan wieħed qed iqisu wkoll li inti llum mhux qed taħdem iktar kif konna qabel fl-ambitu
nazzjonali, imma manki il-dimensjoni supranazzjonali. Jina naħseb li naturalment jekk qed jitkellem fuq każi prattiċi ta' sitwazzjonijiet partikolari, naturalment wieħed jista' jkollu opinjoni, jista' jkollu opinjoni oħra, ma naħseb li noqogħdu attenti li ma nħaltux prinċipji ma' mod ta' prattika li min ikun fis-seta', naturalment jista' jiġi rinfaċċjat b'diffikultajiet mhux żgħar ta' kif sejjer jiddeċidi. Ma naħseb importanti ħafna li meta qegħdin nitkellmu hekk fuq prinċipji ma rridux inħaltu l-prinċipji jew ninfluwenzaw dak li aħna nemmnu li huwa prinċipju li nemmnu fih u nippruvaw nakkomodaw għal ċirkostanzi partikolari. Issa naturalment fil-ħajja ta' kuljum, partikolarment min ikollu s-seta' fideh, mhux faċli li timxi b'mod li jkun tassew raġjonevoli, tassew nżaw il-kelma demokratiku u fl-istess ħin jirrispetta il-valuri. Però naħseb li kbar żball li nagħmlu li għal konvenjenza jew stansib kelma oħra għalx hekk jaqbel ninsew jew inxelfu il-valuri. Jiena dejjem imment illi il-valuri veri ma tistax tagħmel kompromessi magħhom, mhux fis-sens li ma tirrispettax il-bżonnijiet ta' nies li ma jaqblux ma' dawk il-valuri, trid tirrispettahom. Imma mhux għaskapitu li inti tbiddel dawk li huma valuri. Issa naklim vojt forsi wieħed jista' jgħid xi fisser. Ma jista' jkollok naturalment anzi jkollok żgur diffikultajiet ta' kuljum. Jiena lija il-valuri dak li huma strettament valuri ma jiddependux mill-ċirkostanzi m'għandhom jiġu rispettati u onorati. Jiena ma naqbilx mal-idea ta' separazzjoni bejn il-Knisja u l-Istat. Fil-fatt di mhux idea moderna, anzi hija idea antika fuq 300 sena li kienet tingħat. L-idea moderna hija dik li nsibu fil-tanim tal-Konċilju Gaudium et Spes li kwotajt inti stess li l-Istat u l-Knisja għandhom jirrispettaw l-awtonomija ġusta ta' xulxin fl-oqsma tagħhom. Imma peress li ħafna drabi is-sudditu huwa sudditu taż-żewġ istituzzjonijiet għandhom jagħmlu ħilithom li jikkoperaw. Allura awtonomija fil-loqsma kompetenzi tagħhom imma għal ġid tal-istess individwu li jikkoperaw. U ħafna drabi meta jikkoperaw ma jkunux qegħdin jikkoperaw għall-Knisja jew biex jagħtu xi privileġġ lill-Knisja, meta jikkoperaw jikkoperaw għal ġid tal-individwu. Jiġifieri pereżempju anke l-kwistjoni tal-annullamenti, il-Knisja ma kellha l-ebda privileġġ ħlief li t-Tribunal jiswiha sussidju ta' 9 miljun euro fis-sena. L-idea kienet li individwu jew individwi ma jagħmlux żewġ kawżi bid-batijiet kollha li fihom, waħda ċivili u l-oħra fit-Tribunal Ekklesjastiku, bl-ispejjeż kollha li fihom. Vodiri ma tgawdix il-Knisja, imma il-kooperazzjoni ta' bejn l-Istat u il-Knisja huwa għal ġid tal-individwu biex igawdi l-individwu li huwa sudditu tal-Istat jew tal-Knisja fl-istess ħin. Naħseb l-istess ħadd ma jistenna li l-Istat jilleġiżla skont it-tagħlim tal-Knisja. Di jalli minna San Tumas stess mijiet ta' snin ilu li m'għandix tkun, l-Istat ma jilleġiżlax, m'għandux jilleġiżla skont it-tagħlim tal-Knisja, l-Istat għandu jilleġiżla skont il-ġid komuni.
U l-ġid komuni mhuwiex proprjetà tal-Knisja Kattolika. Il-ġid komuni huwa kunċett filosofiku peress li l-Knisja issemmih u tħadnu u peress li qisu minn xi 60 sena law intrema mis-soċjoloġija u mill-filosofija jaħsbuh, ħafna jaħsbuh li t-talim li l-ġid komuni huwa tagħlim tal-Knisja Kattolika. U allura l-istat li jrid jagħmel li jrid jistaqsi mhux x'inhu t-tagħlim tal-Knisja, ma x'inhu l-ġid tas-soċjetà in ġenerali. Jiġifieri jekk biex jiena niffavorixxi jew nikkuntenta xi ħadd, mhux se nagħmel ħsara ikbar lis-soċjetà in ġenerali inkluż il-dak ix-xi ħadd li short term ħajjieħu gost, short term ħan nikkuntentah. Dak huwa l-kunċett tal-ġid komuni. Qatt ma għandna nippretendu li l-gvern, l-istat, jilleġisla skont it-tagħlim ta' xi knisja. Ta' xi knisja, mhux tal-Knisja Kattolika biss. Dak jiġi stat konfessjonali li m'aħniex u għall-ħares inkun. Issa ser nagħmlu round ta' mistoqsijiet u interventi mill-udjenza. Nitlobkom li min jixtieq jagħmel mistoqsija jew intervent ikun kemm jista' jkun konċis. Mbagħad nitlob lil panel biex iwieġeb u jgħaddu l-kummenti konklusivi f'daqqa. Naħseb iż-żball li nibet fosna u li naħsbu li l-immaġni ta' bniedem u l-bniedem. Veru bil-Malti ngħidu sieħbi, kelma minn nisbaħ. Imma mhux dik il-bażi ta' dinjità tal-bniedem. Il-bażi hu għax il-bniedem maħluq bħalla u għalla minnu. Tliet persuni f'matuna waħda, komunjoni. U allura il-problemi tagħna biex hemm nies fil-ħajja pubblika. Kristu stess kien rom sfax hemm fuq iċ-ċivili, meta tkellem fuq id-divorzju, tkellem ukoll fuq l-lunaki, min jista' jifhimha. Allura għall-progress tas-soċjetà tagħna bħala nies tal-Ewropa fid-dinja, jiena naħseb irridu nħarsu lejn bħala professjonisti issa. Bħala professjonisti, tobba, avukati fil-Parlament, x'inhu il-veru futur tal-bniedem. Bħala Kattoliċi, laiċi, li rridu nagħmlu ngħinu biex il-valuri tal-bniedem jissaffew. Jiġifieri il-valuri żbaljati tas-soċjetà, inkluż dawk li qed daħlu intkom, it-tnejn, id-dover tagħna li ngħinukom biex insibu biex jissaffew. U x'inhi t-triq? Faċili ħafna. X'inhi l-vera natura tal-familja? Għandkom dover tindagunaw x'inhi l-vera familja. Inkella se jiġrilkom. Se jiġrilkom fis-soċjetà, se jiġrilna fis-soċjetà. L-immoralità tikber. U l-prezz se jkun iħassu il-poplu bil-flus. L-Onorevoli Buttigieġ qabel semmiet li ġieli biex tkun demokratiku meta tkun f'diskussjoni xi ħadd trid tiċedi ftit mill-ħsieb biex taslu fimta sewwa biex taslu għall-ftehim, ġieli jċedi xi ħadd u ġieli jċedi xi ħadd ieħor. Però hemm ċertu affarijiet bħal mhuma ċertu veritajiet naħseb li f'ebda diskussjoni m'għandhom qatt m'għandna qatt inċeduhom. Naħseb iż-żwieġ huwa case in point. Aħna nafu li ż-żwieġ biex tkun relazzjoni stabbli bejn il-koppja għandha tkun ibbażata fuq il-permanenza, jiġifieri li ż-żwieġ ikun għall-ħajja kollha sakemm imutu. Għandha tkun ibbażata fuq il-fedeltà tal-koppja lejn xulxin u ż-żwieġ minnu innifsu wkoll jgħajjad biex ikun fruitful. Issa di allura kif qatt nistgħu nekwipaw relazzjoni bejn mara u raġel li tista' tkun fruitful ir-relazzjoni tagħhom bejn relazzjoni ta' żewġ omosessuali li min-natura tagħha ma tistax tipproduċi tfal.
U minna għaddi għal punt, forsi naqbel ma l-onorevoli Vella fej għal, il-knisja għandha tkompli tippromuovi iż-żwieġ iva lin-nies li jemnu lil-minnu nisrani, anzi mhux għandna bħala knisja, naħseb għandna d-dmir u d-dover li dik li ngħidula the sanctity of Christian marriage għandna veru iżjed nibqgħu naħdmu għalih. Għaliex ultimately huwa l-unika żwieġ naħseb li fis-soċjetà tal-lum qed jgħod għaliex speċjalment b'din leġiżlazzjoni tal-Unjoni Ċivili, iż-żwieġ ċivili sar ma jgħod xejn. Għaliex li hu żwieġ, l-unika żwieġ li sar jgħod fis-soċjetà tal-lum jekk iridu veru nkomplu saħħu soċjetà, huwa fil-fatt iż-żwieġ nisrani naħseb. Thank you. Tliet punti jekk ma jimpurtax. L-ewwel waħda. Biex anki forsi niddefendi daqsxejn il-Papa meta attakka l-liberaliżmu. Mhux il-liberaliżmu, l-enlightenment. Tajjeb niġbdu daqsxejn attenzjoni li sew il-komuniżmu u sew in-Nażiżmu huma frott eċċellenti tal-enlightenment. Essenzjalment kellek kif qal wieħed Musulman insomma qalli the enlightenment is the exaltation, idealization of men. Ġivi l-bnem ideali, u sew iż-żewġ ideoloġiji li semmejna kienu dak li pruvaw jagħmlu. Waħda l-estetika tan-Nażiżmu li taqbed dak kollu li mhuwiex jaqbex fil-mudell tagħha u l-oħra l-estetika tas-soċjetà Marxista li essenzjalment taqbed dak kollu li huwa mhux meqjus mhuwiex produttiv. Ibda mill-foqra, l-lampin proletarjet, u spiċċa mill-kulaks il-bdiewa li kienu jżommu kollox għalihom u skont Lenin u Stalin ma kienx qed jaqsmu mal-oħrajn. Allura naqbidhom. Anki l-metodu xjantifiku. Ir-Revoluzzjoni Franċiża waslet għall-ewwel ġenoċidju modern, il-massakru tan-nies tal-Vandea. Jiġifieri qabel ma nibdew ngħidu kemm kien tajjeb l-enlightenment tajjeb li nifhmu li s-seklu 20 u naħseb illum il-ġurnata anki ċertu filosofi, anki postmodernisti qegħdin jirrikonoxxuha, is-seklu 20 kien frott tal-enlightenment, ma nafx kien frott, kien hemm ħafna frottijiet qarsa ġifieri. Intant, żewġ mistoqsijiet. L-ewwel ħaġa, fejn jasal il-limitu li l-politiku għandu jilleġisla? Jien qed nieħu l-impressjoni li l-politiku il-limitu tiegħu huwa kemm hemm voti jilagħbu fin-nofs. Ġifieri 30 sen ilu kienu jgħidu li d-divorzju ma jidħolx, mhux qed ngħid jekk naqbilx jew le. Imma meta rajna li kellek ammont ta' nies li jaqblu mad-divorzju, il-politiċi ħafna drabi l-istess politiċi li kienu jikkundannaw id-divorzju qablu li jidaħluh. Saf titta' snin ilu, tlieta erba' snin ilu, il-politiċi kienu jgħidu li l-Unjoni Ċivili tidħol però l-adozzjoni ta' tfal minn nies tal-istess sess ma tidħolx. Però l-istess politiċi jiena ma nafx li kien hemm dibattitu mas-soċjetà in ġenerali ma illuminaw nientu. Daħlu rajn ftit ta' xrilu, ftit tal-ġimgħa ilu l-attitu daħlu din il-biċċa xogħol li nies tal-istess sess daħluha din il-ħaġa, din għall-adozzjoni. Ġi fejn il-limitu? Li l-leġiżlatur jilleġiżla u għall-ammont ta' voti l ħajja tlef jew inkella l-ġid komuni? Naħseb ma nafx, hija mistoqsija li għandha ssir minnha li aħna li neleġġu lil membri tal-Parlament aħna l-employers rispett kollu tagħkom. Għax il-kuntratt soċjali huwa dak. U allura għandna nistaqsu. It-tielet wieħed li konkludi. Ejfu għan konkludi tibsa it-tielet punt, ma l-unika ma tantx għandna ċans nitkellmu ma nies politiċi jekk fis-sens dat tip ta' fajta nippruvaw nisibuhux. Mela, it-tielet punt huwa meta ġejna biex nagħtu l-idwiet tal-kopji tal-istess l-idwiet li adottaw, ikkonsidrajna fid-dibattitu parlamentari ma bis-serjetà ġri mhux ġust blok għalih blok għalih. Naf li kien hemm rapporti u naf kollox imma in ġenerali id-drittijiet ta' tfal li ħajġu għax fl-aħħar mill-aħħar l-adozzjoni. M'għandniex m'hemm x'għalfejn nirrepetuha, l-adozzjoni mhijiex fuq il-ġenituri. L-adozzjoni hija dritt ta' tfal li jkollhom familja naturali. Jiġri kemm ġiet ikkunsidrata din il-ħaġa? Grazzi. Mela, hawnhekk semmit ħafna u anke Papa Johnny Paolo II enfasizza ħafna l-issju ta' separazzjoni bejn l-Istat u l-Knisja. U ħafna drabi sfortunatament nara miżinterpretazzjoni qawwija ta' klim ta' Kristu meta jgħid għatu lil Alla dak li huwa ta' Alla u l-Ċesri dak li huwa ta' Ċesri. Issa rridu niftakru illi l-aħħar snin kien hemm l-issju ta' divorzju tal-Unjoni Ċivili praticament they are gay marriages in all but name.
dawk jappartjenu lill-Alla, il-liġi naturali, ġifri huwa Alla nifsu li għamel iż-żwieġ bħala rabta dejjiemi bejn raġel wieħed u waħda wieħed u mara waħda. Mela l-istat jew politiku x'dritt għandu jieħu dak li huwa ta' Alla. Dak huwa dritt Alla, they are God's rights, not our rights. U din tinkwetani ħafna bħala Kattoliku bħala Nisrani. Ninsew il-liġi naturali, dak li popolarment ngħidulhom għax-xar kmandamenti. Ma naħsibx li l-ebda politiku ħaj jirraġuna jiena nirregalizza l-qtil jew is-serq. L-adulterju li huwa divorz huwa l-adulterju legalizzat huwa ħażin daqs il-qtil u daqs is-serq. Mela ma nistgħux nibdew nagħmlu l-għażla bej il-kmandamenti. Dik hija ħaġa li verament inkwetani. Fuq li għal Dr. Vella li l-abort huwa issue separat mid-divorzju civil unions. Just kemm nikkwota għalhekk dik li darba qalet il-beata Madre Teresa ta' Kalkutta fej qalet jien ma nistax nifhem dawk in-nies li ħafna drabi sejħu lilhom infushom anke sara prattikanti li huma kontra l-abort, però huma favur id-divorzju u kontra l-unjoni ċivili. Għaliex jien ma nistax nifhem kif wieħed jista' jkun favur il-ħajja u kontra l-istabilità f'qiegħ oriġinal ħajja li hija fil-familja. Thanks. Jien ma tinkwetanix daqshekk is-separazzjoni ta' stat u knisja, daqs kemm tinkwetani s-separazzjoni ta' stat u raġuni. Ta' stat u raġuni. Ki semma l-ħabib tiegħi il-kwistjoni tal-liġi naturali. L-ikbar periklu li nara li semma Dr. Fenek Adam li se jiġri fil-futur mhux bogħod, tajjeb. Illi nibdaw nagħmlu dikotomija bejn drittijiet naturali u liġi naturali. Kif tibda ddaħħal dikotomija ta' liġi pożittiva fuq drittijiet naturali u twarrab il-liġi naturali, tibda dak li semma Dr. Fenek Adam slippery slope. Tajjeb din diġà bdejna narawha Malta, sfortunatament, jiena rajta tiġri personalment f'pajjiżi oħra, però rajnija diġà tiġri f'Malta. U qed tiġri. U ir-raġunijiet li ntużaw f'dan id-dibattitu li kellna riċentement jistgħu jiġu estrapolati faċilment fuq kwistjonijiet ta' abort. Jiena m'iniex qed ngħid li l-kwistjoni li kellna riċentement hija analoga ma' kwistjoni ta' abort, però l-argumenti li jisseparaw dritt naturali mill-liġi naturali u dan afżana fuq John Locke. John Locke kien illi tella l-idea ta' dritt naturali. Però John Locke għal speċifikament. Tajjeb, illi dritt naturali għandu rifletti l-liġi naturali. Kif tibda titħol dikotomija bejnietom? Se tiftħu l-bibin għal kollox. Jiena li nixti spiegazzjoni mhux is-separazzjoni bejn Knisja u Stat, għaliex anka fil-fema tiegħi Monsignor Guder ta' spiegazzjoni tajba ħafna. Jiena nixti kjarifika jew aħjar ftit dawl dwar politiċi li jikkonfermaw li huma politiċi Kattoliċi prattikanti. U għamlek għandi politiċi, mhux politiċi individuali, ma politiċi ta' żewġ naħat tal-partiti, mhux xi partit partikolari. Mbagħad, anke nżara din mhux il-politiċi biss. Inkunu rridu qisna nkunu nżara tas-sagristija. Nagħmlu distinzjoni bej dak li nemnu u dak li nejxu. Allura, ma nifimx kif persuna li tajt li kattolika u kattolika prattikanti mbagħad fil-ħajja professjonali tagħha tista' tkun tabib, tista' tkun avukat, tista' tkun politiku, tista' tkun ukoll ikun, taġixxi b'mod li ma jkunx konformi ma' t-talim
li huwa ċar tal-Knisja, li hija problema li ma nafx jista' xi ħadd idawwalni fuqha. Nistgħu ngħaddu għall-panel, nibdew mill-Onorevoli Dr. Buttigieġ, nipprova dejjin hekk il-kummenti tagħkom għal dak li smajtu u forsi tikkonkludu anki l-intervent tagħkom. Grazzi. Jina għaliex għalija naqbel 100% miegħek. Iż-żwieġ u l-familja huma importanti ħafna lija, llum moħni daqsxejn fl-orloġġ għax għandi raġel daqsxejn ma jiflaħx u wieħdu lilhom minix sendhom. Però forsi ma ftehmx jiena tajjeb f'dak li għad. Meta għadt illi fid-dibattitu fid-diskussjoni nisimgħu lil xulxin proprju bħalma qed nagħmlu hawnhekk illum li jiena forsi nidħol hawnhekk biħsieb u inti tinfluwenzani biex naħseb b'mod mhux kompletament differenti għal dak li kont qabel, imma tinfluwenzani jiena dak li jintqalgħu ġew il-lejla ħanġorru miegħi ħanaħseb fuqu m'inhiex se narmih. Dak huwa s-sabiħ ta' dialogu, jiġifieri dak nemmen ħafna fih. Il-fatt però illi inti għamilt punt tajjeb ħafna, il-fatt illi l-Knisja għandha tibqa' timbotta ħafna fil-prinċipji essenzjali, ħanibqa' fuq l-eżempju li semmejt inti taż-żwieġ. Alla ħares le, alla ħares le. Però minnaħa l-oħra trid tifhem ukoll illi ma nistgħux aħna inħallu settur tas-soċjetà mhux irregolat bl-ebda mod. Għandna realtajiet ġodha dan il-pajjiż illi ma nistgħux nagħlqu għajnejn għalihom u allura l-Istat irid bil-fors jagħmel xi ħaġa, irid joħloq parametri għal dawn in-nies. Issa jien forsi lesta li naċċetta ċertu affarijiet u minix lesta li naċċetta oħrajn, forsi hemm oħrajn li lesta li jaċċetta u kollox, u hemm il-lest li jaċċetta inqas. Hija kwistjoni ta' dak li kont qed ngħid li nisimgħu lil xulxin u nifhmu aħjar lil xulxin. Jiena nifhem perfettament il-messaġġ li wasal. Ħanħodha fuq personali, lejja personali hawnhekk illum u bħalmat dawn huma ħsibijiet li ħanġorhom miegħi. U ħsibijiet li lili jgħinuni anki f'deċiżjonijiet li nieħu hija importanti. Jiġifieri llejla għamilna xi ħaġa pożittiva ferm. Jiena hekk nemmen li għandha tkun is-soċjetà tagħna hija ħasra li m'hawnx preżenza wkoll ta' nies illi forsi mhumiex imdorrijin ikunu f'dan it-tip ta' ambjent biex jiddiskutu dan is-suġġett. Għaliex inħoss li dan l-aħħar kien hemm nuqqas ta' tolleranza lejn min qed jipprova bħalma semma Dr. Feneca Dami aktar kmieni jimxi ma' valuri. Ma jfissirx li għax inti temmen li tagħti dritt ma jkollokx valuri. Però llum il-ġurnata l-minuta li tiftaħ ħalqek fuq valuri tiġi attakkat. U din jien inħossa ħafna. Jiġifieri noqdu attenti illi irridu iktar u iktar dan is-sens ta' dialogu nwessawh, din is-sens ta' tolleranza bejnietna, għaliex nemmen ukoll illi meta nisimgħu diskussjoni bħalma kellna hawnhekk illum, nemmen illi jista' jkollna setturi ta' nies illi jifhmu iktar lil xulxin u m'hemmx għalfejn inkunu kontra xulxin fuq ċertu prinċipji. Jista' jkollna bħal diamant le. Ileq minnaħa malli d-dawru naqruħar jirġaj leq mot iħor. Ma jfissirx illi kollox huwa iswed jew abjad bħalmat fil-bidu. Ma jistax ikun li nħarsu li nħajja b'dak il-mod. Però napprezzaw xtaqt li niċċara miegħek b'mod partikolari għax laqgħet nilħsib tiegħek. Jiena nipprova nirreaġixxi nirreaġixxi b'mod pożittiv ifhimni mhux però għas-sostat tad-dibattitu, pereżempju nibda mill-kwistjoni tan-natura tal-familja. Veru, id-dinja għamlet bħal pindlu minn naħa mhu n-naħa l-oħra. Llum hemm teddi tal-familja, hemm problemi tal-familja, hemm challenges għall-familja, però ma ninsewx li fil-passat konna nagħlqu ħafna għajnejn għalihom kien hemm challenges għall-familja wkoll, il-faqar,
tfal bla kontroll. Swat fi żwieġ għalaqħal ekax tibqa' miż-żewġa lit-tali għax dak żewġek. Jiġifieri kien hemm ukoll il-ħażin qabel li sfortunatament ma kienx miftuħ bħallum għall-dibattitu għax kulħadd kien jibżgħu jitkellem minn dal-affarijiet u baqgħu u titkellmu ma' nies ta' ċertu età li jgħidu dak is-sofferenzi li għaddew minnhom. Jiġifieri ċertu ftuħ, ċertu apertura importanti, però naqbel li ma nixhom morru mbagħad all the way in-naħa l-oħra wkoll. Rigward l-Unjoni Ċivili, jiena nemmen naf li l-liġi tagħti drittijiet ċivili li huma ekwivalenti għal bħal taż-żwieġ, però mhu ż-żwieġ. Jiġifieri l-Unjoni Ċivili ittihom id-drittijiet taż-żwieġ, però mhumiex mhu ż-żwieġ. Hemm differenza enormi, differenza enormi. Issa rigward iż-żwieġ ċivili u din tal-tuġġa tat-tfal, rridu nirrealizzaw dan qed infiha llum diġà, qed infiha llum diġà biex inaħħu dritt ta' nies omosessuali, ta' nies gay li ma jtutawx it-tfal, rridu nagħmlu ċertu liġijiet biex inaħħulhom id-drittijiet li għandhom illum. Jiena naf każi fejn għandek persuna li kienet miż-żewġa għandu libnu li hu tiegħu illum qiegħed ma' persuna oħra tal-istess sess u trabbil dak it-tifel. Nista' noħodulu dak it-tifel? Mhux adozzjoni, l-adozzjoni fadi gudre għandu kulħadd id-dritt li japplika biex jadotta, imma mbagħad min se jiddiċidi qed jara l-interess tat-tifel, ħanġib eżempju ieħor jien. Għandek koppja għandha ħuwa gej jgħix magħhom it-tziju. It-tifel ta' 5 snin, 6 snin dan jħobbu jaduraħ jixtru r-regalja minnhom minn kollox. Dik il-koppja traġikament mietet f'inċident. It-tifel ġie għall-adozzjoni. Inti l-koppja qatt ma jaf min hi jew il dak il-ġuvni li trabba miegħu. Imma sa nista' jekk inti qulu nista' nżommu li ma jagħmilx relazzjoni mbagħad. Jiġifieri rridu nagħmlu liġijiet biex innaqsu d-drittijiet li jeżistu llum. Jiena mhux qed ngħid li naqbel, ħaniftehmu ta', jiena qed ngħid li dawn huma r-realtajiet li qegħdin ngħixu fihom illum. Marixu ħafna ħina xin kella jgħamil l-sinjal. Rigward l-enlightenment, jena meta nidun għam dibattit u l-enlightenment huwa suġġett għal-qalbi ħafna jena ma nemmenx l-enlightenment ġab il-massakri, massakri kemm mur biżmin Alessandru l-ewwel meta mar ġossi ġol l-Persja, jiġifieri mhux l-argument. Palmat l-Illuminiżmu ġab it-tajjeb u ġab il-ħażin miegħu. Il-ħażin kien minn baqa' jimbotta u jimbotta sakemm mara l-estremitajiet. Anke meta kien hemm l-Inkwiżizzjoni, kienet tagħlim ħażin tal-Knisja li marru f'estremitajiet li llum il-Knisja tikkundannhom għax ma kellux imur s'hemmhekk. Jiġifieri ma ngħidux il-proċess kollu il-fenomenu tal-qawmien tal-bniedem biex irrealizza. Ħalissna l-bniedem il-feudaliżmu, ħriżniehem l-iskjavitu bl-Enlightenment u li jiġi jiena xi ħadd tar-reġjoni Iżlamika u jikkritika l-Enlightenment ngħidlu naħseb inkom bqajtu fejn qegħdin illum għax ma dejtux mill-Enlightenment u mir-Rinaxximent. Tifhem? Dawn huma diskussjoniet li staw nagħmlu fuq livell intelligenti u mhux passjoni għaliex jiena napprezzajt u laqatni tal-Papa din ir-raġuni għax għaliex qed naraw biss l-aspett negattiv tal-Illuminiżmu. Hemm ħafna affarijiet li huma tajbin llum il-ġurnata, dan anki hekk mal-Marxiżmu li kien prodott ta' segwa Rousseau l-oħrajn, imma il-Marxiżmu fih nifsu llum anke l-Knisja kważi tikkwota biċċiet minnu. Il-Marxiżmu ħażin kien kif applikat minn Lenin u minn nies li mbagħad għamlu l-kollettiviżmu komunista illi kien assolutament ħażin. Issa l-istess qegħdin jiena qed nieħu l-impressjoni issa qegħdin ngħidu din il-mewġa tal-liberaliżmu dawn l-affarijiet dawn qed tagħmluhom Malta biss. Qegħdin ngħixu f'dinja globalizzata. L-esposizzjoni li għandna aħna għat-televiżjoni, għas-safar, għat-turiżmu kull ħaġġej. Sirna qegħdin naqsmu ħsieb wieħed. Ċivilta waħda issa jekk dik qiegħed tmur għall-estrem u tkun ħażina, qegħdin nimxu ma' dak li qed jagħmel li tajjeb u żgur li mhux tajjeb u hemm xi kritika u x'iżhom il-brejkijiet. Imma huwa diffiċli li inti jekk inti għandek soċjetà miftuħa li esposta għal dak kollu li għaddej madwarha biex kemm iż-żomma differenti minn soċjetajiet oħra li qiegħda fihom. U mbagħad aħar kummerċ taqgħod nagħmlu fuq l-insara tas-sagristija. Dana semma l-professjonisti. Dana professjonist biex ikun tas-sagristija m'hemmx għalfejn ikun qed jilleġiżla fuq id-divorzju ta' tabib li qed jisraq in-nies ukoll tas-sagristija ngħidlu jien, u qed titkellem għax jien tabib. U qed ngħid għall-professjoni tiegħi stess.
ġifieri ma nlejbiljawx il-minu kattoliku prattikanti insara tas-sagristija għal ċertu deċiżjonijiet, ma nistgħux noqogħdu l-Knisja u naraw min jitlaqet qarben u noqogħdu nagħmlu l-labels fuqu dak minn u dak x'inhu xi mbagħad din niżbaljaw aħna stess. Professjonisti, professjonisti u toppa. Jiena naħseb il-perikollu kbir niġu traxxinati mill-mewġa li għaddejja minn kull imkien u anke minn Malta u ngħidu dik id-dinja tal-lum jistax ikun mod ieħor. Jiena dejjem sostnejt li mhux hekk, jiena naħseb li anzi kull wieħed minna jekk verament jirrispetta lilu nnifsu, jekk verament irid jeżerċita l-poteri tiegħu tal-volontà libera, ma jista' jiġi qatt traxxinat u allura meta si tratta ta' valuri jina naħseb li il-kompromessi mhumiex f'postom, issa tgħid li x'inhuma l-valuri naturalment, imma nħallux fid-dettalji, ma qed ngħidu dak li huma valuri fondamentali ma tistax tagħmel kompromessi magħhom. Jina fil-ħajja tiegħi pubblika kienu jirreferu għalija li jiena daqsxejn waħda strett iż-żejjed u naqta' fid-dritt, però naħseb hija huwa veru jew jien hekk ngħid li kulħadd għandu jimxi dik it-teorija tiegħi li fejn huwa fejn qed titkellem fuq affarijiet essenzjali, fuq valuri essenzjali, qatt ma jistgħu jkun hemm lokal kompromessi. Naħseb li jrid ikun ċar li l-Knisja għandha d-dmir li x-xandar mhux għall-insara biss jew l-Kattoliċi biss, fil-fatt anke d-dokumenti anke tal-papiet jibdew ukoll għal daw kollha il-bnedmin ta' rida tajba. Għaliex meta x-xandar fuq dak li għandu x'jaqsam mal-ġid komuni, dak jaffettwa mhux biss lill-Kattoliċi naħseb importanti. Fuq diffikultà kbira ta' kif jivvutaw il-politiċi kattoliċi, hemm anke dokument fuq hekk tas-Santa Sede, però d-diffikultà mhijiex ħafifa minħabba diversi raġunijiet. Wieħed mill-prinċipji fundamentali tal-imġiba morali ta' kull bniedem hija li wieħed u ħati ta' ħażen daqskemm jifhem ħażen. Issa naturalment kulħadd għandu d-dmir li jinforma ruħu għax inkella inti tgħid mela jien ma ninformax ruħi, jien ma nifhimx x'ħażen qed nagħmel, allura jien m'iniex ħati għax m'iniex nifhem ħażen. Imma mhuwiex hekk. Però hemm dokument apposta li tamin ikun studjat u tamin ikoll ikun hemm affarijiet fuqu. Dwar il-globalizzazzjoni, onorevoli, il-Papa dan Franġisku fl-enċiklika li ħareġ il-ferħ tal-Vanġelu jgħidilna il-globalizzazzjoni llum saret tfisser tinsa l-eruq u l-identità tan-nazzjon tiegħek u tmur mal-kurrent ma' nazzjonijiet oħra. U dan hu periklu kbir li qed nitkellmu fuq. Jekk aħna ninsew l-eruq u l-identità tagħna biex nagħmlu bħal kumplament tad-dinja. Fordiri aħna fuq tad-divorzju hekk kienu qed jgħidulna għax ma nkunux bħal kumplament tad-dinja fuq tal-Unjoni Ċivili qed għalunna għax ma nkunux qabel ħafna mill-kumplament tad-dinja. Jiġifieri hawnhekk jien nibda ngħid fejn huwa l-limitu, għax aħna l-limitu tagħna diġà qegħdin naqbsuh anke fuq il-kwistjoni ta' aħna suġġetti għal qrati jew organizzazzjonijiet sopranazzjonali. Naħseb li dawn qed nitkellem għall-Unjoni Ewropea, naħseb li f'til ħaġa kienet attenta u prudenti li daw l-erjas tal-familja u tal-ħajja ħallitom biex ikunu kompetenza tan-nazzjon partikolari. Divorzju daħal għax il-Maltin li vvutaw ridu d-divorzju bla ma nitħlu f'dettalji tiegħu. Imma mhux għaliex qegħdin nixtieq naħlaq sentenza li hemm f'dan il-ktieb u li jirrepeti dak li qal crossing the threshold
of hope, the 21st century will be the century of religion, or it will not be at all. Il Papa Giovanni Paolo II.